F'Buġibba l-Prim Ministru Robert Abela nieda s-servizz tal-Fast Ferry bejn Taslima, Buġibba u Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li t-tnedija ta' dan is-servizz timmarka kapitlu ieħor fl-istorja ta' trasport bil-baħar fil-pajjiż. Intqal li s-servizz u parti mill-pjan tal-Gvern Malta in Motion li għandu lan li l-pajjiż ikollu trasport tal-massa b'mezzi differenti u li jikkumplimentaw lil xulxin. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan is-servizz is-sussidjat twettaq fi żmien miftijem biex jibda jopera b'infrastruttura li fis-sira tal-ogħla livell u qal li bekk juri l-kredibilità li l-Partit Laburista fil-Gvern iwettaq dak li jwiegħed. Id-Dr. Abela rimarka li s-sena li għaddiet inġarru kwantitajiet kbar ta' passiġġiera b'dan is-servizz bil-baħar. Is-sena l-oħra biss qal bejn il-Belt Valletta u Għawdex il-Fast Ferry ġar 1,025,000 passiġġier. Dan qal serva ta' xprun biex b'servizz ġdid u brotta kompletament ġdida titkompla titnaqqas il-konġestjoni fit-toroq tal-pajjiż. Il-Prim Ministru Abela wera ruħu konvint li l-poplu Malti Wawċi jinsab allinjat mal-viżjoni strateġika tal-Gvern. Servizz u rotta kompletament ġdida li se tagħmel differenza kbira għal dak l-Awċin illi jaħdmu lejn in-naħa tat tramuntana ta' dan il-pajjiż, min jaħdem fis-settur edukattiv, min jgħallem fl-iskejjel tal-madwar, min jaħdem fiċ-ċentri tas-saħħa. Il-pulizija li jaħdmu fl-ases tal-madwar. Insomma, ħafna u ħafna nies differenti li se nkunu qed nagħmlu bidla enormi fil-ħajja tagħhom. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li dan is-servizz ġdid u eżempju ċar kristall tal-politika tal-Gvern għat-trasport li ma twejjeġ kollox f'daqqa u ma tbeħħx ħolm li ma jistax jitwettaq iżda li tagħżel soluzzjonijiet li jistgħu jsiru u li dawn jitwasslu lin-nies. Innota li b'dan is-servizz il-konnettività lejn Għawdex qed tirdoppja. Istqal li għal ħafna nies dan is-servizz ifisser anqas ħin mitluf u aktar flessibilità fl-ivvjaġġar. Il-Ministru Bonnet ħabbar ukoll li mas-servizz ġdid tal-Fast Ferry qed jinbeda servizz ieħor ġdid, dak ta' bass ċirkolari f'Buġibba. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kert Farrugia stqar li dan is-servizz ta' trasport pubbliku bil-baħar jagħti għażla ġdida lil kull min jivvjaġġa, fissru bħala servizz komdu, veloċi u mingħajr stress u qal li xhieda lil pjan ta' 15-il sena Malta in Motion għandu soluzzjonijiet li jagħmlu sens millum. Preżenti għat-tnedija tas-servizz anke l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri.